Cycling with Jack for Listrina hija inizjattiva li turi kemm il-ġid li tagħti l-Malta Community Chest Fund joħroġ iktar frutt li dejjem jingħata lura lill-komunità. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, flimkien mal-mara ta' Jack Schiavone tabru d-dettalji ta' din l-attività bris il-Malta Community Chest Fund biex titfakkar il-memorja ta' Jack li ta' kontribut kbir lill-isports f'Malta e kif kien irrappreżenta lil Malta fiċ-ċiklizmu diversi drabi. Jack Schiavone miet fl-2022 wara li sistinilu kien instab li kellu marrida terminali u kien hawn meta l-familja tiegħu sabet lil Malta Community Chest Fund li tagħthom kull għajnuna li kellhom bżonn. Hija inizjattiva li hija eżempju tal-mod kif taħdem il-Community Chest Fund. U minix qed insemmi l-mod kif taħdem biss illi aħna bil-ġbir ta' fondi nejnu u l-ġbir ta' fondi jagħtu tama fejn ikun hemm ċans ta' kura. Imma wkoll taħdem għaliex is-sapport, il-kuraġġ hemm minnej nippompjawhom il-familja li tkun għaddejja minn żminijiet koroħ b'sapport biex ikollhom il-kuraġġ jiffaċċjaw is-sitwazzjonijiet koroħ li jsibu fihom. Ġifieri nippruvaw ukoll illi nagħtu dak is-saħħa l-istemina psikoloġika u emozjonali. Il-President qalet li daw kollha li jirċivu l-għajnuna mill-Malta Community Chest Fund ikunu jixtiequ li jagħtu din l-għajnuna lura. U din jibqgħu jiftakruha u ħafna minnhom jiġu bħalma qed tagħmel Caroline biex huma jikkontribwixxu. Ħalli ħadd ieħor li jkollu l-bżonnijiet bħalma kellhom huma isib ukoll l-għajnuna kollha meħtieġa. Għalhekk ikattar il-ġid u jkattar ġid li ħafna drabi huwa bla qies. L-attività se tkun qed issir nhar il-Ħadd 28 ta' Settembru fis-7 ta' filqudum fejn iċ-ċiklisti se jitilqu mill-iskola ta' Santa Clara sa' Manuel Island u jsuqu lura. Però kif spjegat il-mara ta' Jack Caroline Schiavone, din l-inizjattiva tinkludi ħafna iżjed attivitajiet għall-familja kollha. Prinċipalment hija biex jitfakkar ir-raġel tiegħi Jack Schiavone magħruf sew fiċ-ċikliżmu u anke l-karità li kien jagħmel għajnuna. U barra minn hekk ngħinu il-Community Chest Fund li hija tajnuna bħalma aħna ksibna din l-għajnuna imma hija tajnuna l-ħafna u ħafna nies. Għalhekk nispera li naraw il-ħafna nies nhar il-Ħadd 28 ta' Settembru jkunu magħna. Intant ir-reġistrazzjonijiet huma miftuħin għal dawk li huma interessati jieħdu sehem f'din l-attività li se tkun qed iżżomm ħajja il-memorja ta' Jack.